F'temp mill-isbaħ fiġ-Ġnien Spencer fil-Marsa, l-Awtorità l-Ambjent u Riżorsi ċċelebrat 10 snin ta' ħidma f'ġurnata ta' attivitajiet għall-familja kollha. Dawk li attendew setgħu jaraw ftit mill-ħafna xogħol li twettaq din l-awtorità biex tipproteġi l-ambjent u riżorsi naturali ta' pajjiżna fuq l-art u fil-baħar. Biex dan isir l-era taħdem ħafna fuq l-infurzar li varja b'ispezzjonijiet f'impjanti ta' reverse osmosis u faċilitajiet tal-iskart għal osservazzjonijiet tal-fish farms u żoni fejn ibejtu l-fkieren. Nkunu rridu nassiguraw li l-bejta qed nagħmluha sikura fil-fitt noħorġu conservation order kif appena tbit f'post partikolar noħorġu conservation order biex anke innaqsu id-disturb min-naħa tan-nies. Issa d-disturb min-naħa tan-nies jista' jkun f'diversi forum. Għall-ewwel darba l-laboratorju li fih tiġi analizzata d-data dwar il-kwalità tal-arja f'Malta kien miftuħ għal pubbliku. Is-sors l-iktar importanti li għandna neħdu ħsieb huwa s-sors ta' traffiku fejn jaffettwa wieħed mill-pollutants li nsejħulu particulate matter li huwa trapp fl-arja fejn jiġi kemm mill-exhaust u kemm min-non-exhaust portion. Issa, apparti dan is-sors hemm ukoll is-sors naturali li jiġi mill-ramel ta' Sahara Desert u kif ukoll mill-melħ tal-baħar. Fost l-aktar affarijiet li ġibdu interess kienet it-teknoloġija użata fi proġett ta' kollaborazzjoni mal-Università li uża drones għal riċerka u monitoraġġ f'żoni diffiċli biex jintlaħqu. Għandna droni partikolari li jmorru taħt l-ilma, allura ħan espandu wkoll il-livelli ta' riċerka tagħna, u mbagħad għandna droni kbar ħafna wkoll biex iġorru pereżempju ngħidu hemm xi ħaġa filfla li ma tistax titla fuqha u daw id-drones jieħdu l-affarijiet hemmhekk is-sensors ukoll għandhom jisom crane ġo fih u jniżlu l-affarijiet. Ma setax jonqos l-interess ta' ċkejknin f'attivitajiet edukattivi u interattivi dwar l-annimali u n-natura li għanqlu kurżità u entużjażmu. Hemmhekk hemm xi ħaġa ta' turtles jagħmlu l-bajt xi 80 sa 108 eggs. Idfijaw dil-kaxxa u ġo fiha se għandek bżonn daħal idek. U se jkun hemm din xi ħaġa, u se jkun annimali jiġu Malta. Il-feni jekk dawk li ġbuni żjed u anke għad nagħmel xi ħaġa fuq in-naħal għax inħobbu min-naħal. Il-ġurnata kienet ikkaratterizzata minn stands interattivi, żjarat fil-laboratorju tal-kwalità tal-arja u l-kamra tal-kontroll tal-infurzar u wirjiet ta' tamir marittimu użat mill-era, flimkien ma' mużika u divertiment tal-familja kollha, b'messaġġ ċar dwar l-importanza tal-ħarsin tal-ambjent.